Fil-Vanġelu tal-lum ser naraw li l-Ġesu jidħol fit-tempju biex jitlob u jgħallem il-kelma ta' Alla. Ġesu jgħallem il-kelma ta' Alla b'awtorità u b'qawwa. Dan it-tagħlim li ngħidċaqlaqna xi drabi jweġġana fil-laħam il-ħaj, imma la darba nisimgħuh b'qalb miftuħa ma nistgħux nibqgħu indifferenti. Il-tagħlim ta' Ġesu ma jibqax fl-arja, ma jibqax kien biss, imma jissarraf f'azzjonijiet, azzjonijiet għall-ħajja, għalija u għalik. Naraw kif fis-sinagoga jidħol raġel imtaqqal minn spirtu ħażin. Dan l-ispirtu jaqsam lil dan il-bniedem fit-tnejn, għax minn banda naraw jsejjaħ lil Ġesu inti l-qaddis ta' Alla, u mill-banda l-oħra naraw jgħidlu aħna x'għandna x'naqsmu miegħek. Jint jaqaw ġejt biex taqridna? What have we to do with thee, Jesus of Nazareth? Thou come to destroy us? I know thee who thou art. Holy one of God. Hold thy peace and come out of him. Qudiem il-qawwa tax-xitan qudiem il-qasmiet li hemm ġewwa fija, Ġesu juri li hu l-aktar b'saħħtu. U dan għaliex Ġesu ma jħares lejn id-dnub, imma jħares lejja li qiegħed inbagħati minħabba d-dnub. Għalhekk ejjew naraw li fit-tagħlim tal-kelma ta' Alla naraw li Alla jrid jagħtina l-ħajja kollha lura, ħajja kompleta. Ejjew għalhekk niftħu qalbna u nħallu lil Ġesu jfejjaqna. Għada t-nejn ta' frar, ser niċċelebraw jum il-ħajja konsagrata. Ejja nitolbu biex aktar żgħażagħ jagħmlu bħal dan ir-raġel u ħafna oħrajn warajh u jħallu lil Ġesu jfejjawha. Biex b'hekk b'libertà u mħabba jgħixu l-ferħ tal-Evanġelju. Il-paċi magħkom.